It-tibdil fil-klima huwa suġġett diskuss ħafna. F'Copenhagen rajna pajjiżi minn madwar id-dinja jippruvaw isibu soluzzjonijiet sabiex jikkumbattu l-effetti li dan il-fenomenu qed iħalli. Fil-waqt li l-Unjoni Ewropea qed tisħaq li l-Istati Membri għandhom inaqsu l-emissjonijiet b'20% sal-2020. Iżda dan il-fenomenu kif qed jaffettwa lil Malta? U dwar dan tkellimna mal-inġinier Marco Cremona. Il-previżjonijiet ta' l-impatt ta' climate change fuq Malta huma prinċipalment fuq l-ilma għar-raġuni illi mas probabbli nesperjenzaw inqas xita fuq perjodu ta' sena. Bħalissa Malta tirċivi 500 mm fis-sena ta' xita u l-previżjonijiet jistgħu jkunu li nirċivu 100 mm inqas kull sena. U l-xita li konna tkun forma ta' maltempati. Marco Cremona għalilna wkoll li jekk ikollna inqas xita dan se jirriżulta f'inqas ilma taħt l-art u jista' jkun illi dan imbagħad jispiċċa fi żmien 15-il sena. In-nuqqas ta' ilma taħt l-art imbagħad irid tiġi kkumpensat bl-użu ta' reverse osmosis illi jfisser aktar konsum ta' enerġija sabiex jitħaddem l-impjant. B'hekk staqsejna lil Marco Cremona x'jidhru li huma s-soluzzjonijiet sabiex nikkumbattu din il-problema. Ovvjament nibżgħu iktar u nużaw iktar l-ilma ta' xita. U da, nitkellem fuq ilma ta' xita illi jieqa' fil-bjut tagħna, illi għal ħafna użijiet fid-djar, flashing ta' toilet, ħasil ta' ħwejjeġ, ħasil ta' art, ħasil ta' karozza tisqija, tista' tużah mingħajr trattament, u ilma li jiġri fit-triq tista' taqbdu sa ċertu punt tużah pereżempju għall-agrikoltura, u wkoll nużaw aħjar jew anzi nibdew nużaw l-ilma riċiklat mill-impjanti tad-drenaġġ. Brabta ma' dan il-fenomenu fit-tibdil fil-klima, entitajiet internazzjonali qegħdin jisqu fuq it-tnaqqis tal-konsum ta' enerġija. L-Unjoni Ewropea hija waħda minnhom u Malta wkoll trid timplementa l-miżuri neċessarji. Dan ifisser illi kull ċittadin irid jagħmel il-parti tiegħu u Favourite News staqsa li Marco Cremona x'jista' jkunu l-konsegwenzi. Naslu f'sitwazzjoni ħanetu pjuttost drastika illi jekk inti ma tbiddilx il-karozza antika tiegħek f'karozza iktar efficienti, jista' jkun anke limitazzjonijiet li l-karozza tiegħek fi żmien 15-il sena il-gvern jgħid tista' tuża biss tliet darbiet fil-ġimgħa pereżempju. Marco Cremona jifforma parti mill-kubitat ta' tibdil fil-klima li qed jippreparali l-Malta għall-effetti li dan il-fenomenu qed iħalli fuq pajjiżna.